Il-Prim Ministru Joseph Muscat iltaqa' ma' tmexxija ta' Stewart Healthcare, l-akbar operaturi ta' sptarijiet privati fl-Istati Uniti li ħadmu madwar 40,000 professjonist u li qed jinvestu fit-tliet sptarijiet ġodda f'pajjiżna u fl-Iskola Medika ta' Barts. U f'Boston fl-Istati Uniti, Dr. Muscat żar il-kwartieri tal-kumpanija fejn akkumpanjat mill-President ta' Stewart Healthcare International Armin Ernst ingħata preżentazzjoni dwar l-aħħar sistemi li Stewart qed tadotta biex il-pazjenti jkollhom rekords mediċi miżmuma bl-aħjar teknoloġija. Il-Prim Ministru ra dawn is-sistemi waqt żjara f'wieħed mill-isptarijiet imexxija minn Stewart Healthcare fejn iltaqa' mal-istaff mediku responsabbli minn oqsma differenti tal-isptar. F'pajjiżna Stewart Healthcare se tinvesti bil-kbir fl-Isptar San Luqa, fl-Isptar Karin Grek u fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Iż-żjara tal-Prim Ministru f'Boston kienet waħda sinifikanti kif hija l-bażi ta' żewġ kumpaniji li investew f'Malta fl-aħħar snin, Stewart Healthcare fil-qasam tas-saħħa u Crane Currency fil-qasam tal-manifattura. Aktar kmieni Dr. Muscat intlaqa' fid-Dar Statali ta' Massachusetts mill-Gvernatur tal-Istat Charles Baker fejn tkellmu dwar iż-żewġ investimenti li żviluppaw f'Malta minn dan l-Istat Amerikan. Dwar il-kumpanija Crane Currency li l-investiment tagħha f'Malta offra mijiet ta' kariri għal Maltin u Għawċin, ingħad li l-kumpanija ilha aktar minn 600 sena topera fl-industrija tal-istampar tal-flus. Iż-żjara tal-Prim Ministru f'Boston issegwi impenji li kellu fl-aħħar jiem fi New York waqt it-73 sessjoni tal-Assembleja Ġenerali tal-Ġnus Magħquda.